It-tlieta flaxija l-Prim Ministru Lorenz Gönzi għattasija fuq il-webcam fejn tkellem dwar dawk li sejjaħ bħala suċċessi tal-gvern tiegħu dwar l-Isptar Mater Dei. Lorenz Gönzi għalek. Fil-qasam tas-saħħa illum għandna l-Isptar Mater Dei li laħaq il-livelli eċċezzjonali li għandna. Dwar Smart City mingħajr ma semma l-eluf ta' impjiegi li kellhom jinħolqu qal li dan l-aħħar kien il-port il-kbir u nduna li l-bini miexi sew. U għall-ewwel darba għandu ngħid illi l-Skyline qed tibda turi il-bini qed miexi fuq l-Smart City. Smart City għaddej ix-xogħol. Mistoqsi dwar it-tnaqqis imwiegħed fl-income tax Lorenz Gönzi wieġebek. Mark Mikallef qed jiktib li jixtieq iħeġġiġni innaqqas ir-rati tal-income tax. Kemm nixtieq. Dwar il-proġett ta' People Belt, Lorenz Gönzi rrakkonta kemm jieħu gost iħares mit-tieqa tal-uffiċċju tiegħu f'Kastilja. Mit-tieqa tiegħi kuljum anki llum qabel ma ġejt hawnhekk nagħti daqqatajn x'qed jiġri u nieħu pjaċir daqqa nara trakk dieħel bil-konkos iżarma l-konkos għal fuq il-bajla għal fuq il-krejn li niżel fuq il-post tax-xogħol min qed isuqu dak it-trakk ħaddiem Malti. Mistoqsi x'inhuma l-vantaġġi ta' Parlament ġdid, il-Prim Ministru wieġeb b'dan il-mod. Nagħmlu l-vetrina tal-fidet kollha tal-istorja ta' pajjiżna, jew il-kodba antiki ta' żmien il-kavallieri, jew l-ilbiesi antiki li kienu parti mill-istorja tagħna. U jkollna eżibizzjoni li bħala massib imkien fil-Mediterran. Dwar il-ftehim tal-ħaddiema tal-Gvern Gönzi reaġixxa b'dan il-mod. Kultant il-unions jagħmlu t-talbiet tagħhom jien nifhimhom, kulħadd għandu d-dover tiegħu u jisparaw daqsxejn fl-ajru. Persuni li tkellmu ma' One News qalu li l-Prim Ministru baqa' ma weġibx il-mistoqsijiet li batulu. Fosthom dwar id-direct order ta' kważi 4,000 euro li ngħata t-tifel ta' Lorenz Gönzi, dwar il-fatt li fl-2012 persuni omosessuali li jħobbu lil xulxin għadhom ma jistgħux jiżżewġu, dwar l-ispejjeż kbar li kumpaniji lokali tal-informatika qed isibu biex jidħlu fi Smart City u dwar in-nuqqas ta' servizz bl-arriva. Qed jgħiduli li qed jafas il-ħin, għaddiet dis-sija bħal-leħħa ta' berqa ngħidu